Top-up ta' €5, messaġġ ta' ċelebrazzjoni u attività suspettuża fuq il-baħar. Dawn kienu uħud mill-fatti li għenu l-pulizija jidentifikaw lil George De Giorgio bħala wieħed mis-suspettati wara l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Testimonjanza prezentata fil-qorti it-tlieta l-investigatur ewlieni Keith Arno kixef kif id-data tal-mobile filmati tas CCTV u l-evidenza forensika kienu ta' għajnuna biex jinġawru flimkien il-biċċiet tal-pjan fil-qtil ta' Caruana Galizia lura fl-2017. Keith Arno tefaddawl fuq kif fjum il-qtil George De Giorgio għaraf li il-mobile li kien se jintuża biex jattiva il-bomba ma kellux kreditu u uża il-mobile personali tiegħu biex iċempel lil kuntatt tiegħu f'kumpanija tat-telekomunikazzjoni u talab top-up ta' €5. Dak il-numru li ingħata kreditu kien imbagħad użat biex jintbagħat l-SMS fatali li wassal għall-esplużjoni taħt il-karozza ta' Caruana Galizia fil-bidnija. Ftit wara De Giorgio bat messaġġ ieħor din id-darba lil mara tiegħu mill-mobile personali tiegħu fejn qallilha biex tiftaħlu fl-ixkun inbit. Il-telefon ċellulari li jintuża fil-qtil kien ikkomunika biss ma' numru wieħed ieħor fl-2016 li beda jaħdem mill-viċin ta' Ħażebbuġ fl-2017. Dawn iż-żewġ numri ma kellhomx kuntatt ma' ħadd ieħor ħlief bejniethom għal madwar 20 minuta. U fl-aħħar ta' Awwissu tal-2017 kien hemm attività suspettuża viċin il-bidnija. L-aħħar messaġġ li intbagħat kien komand biex tinħadem il-bomba. Meta waslu fil-post qtil il-pulizija sabu il-karozza mibdula f'ballun tan-nar u kellhom diffikultà ta' aċċess. It-tifel tal-ġurnalista Matthew Caruana Galizia kien ikkonferma mal-pulizija li kienet il-karozza ta' ommu. Il-pulizija imbagħad talbu l-għajnuna minn esperti forensiċi internazzjonali. Intant il-ġuri iffoka wkoll fuq il-qtil ta' Carmel Kirkop u dwar is-self ta' €600,000 relatat mal-More Supermarkets. L-istess Keith Arno spjega illi il-mara tal-avukat Carmel Kirkop kienet kelmet miegħu dwar argument li Kirkop kellu ma' Adrian Aġus. F'okkażjoni minnhom semetu jsaqsi lil Aġus jekk hux se jkompli itih flus, b'tal-maksar jgħidlu inti imissek il-villa.